21 ta' Marzu, Beata Benedetta Frassinello, reliġjuża, għexet bejn l-1791 u l-1858. Benedetta Cambiagio Frassinello twildet fit-2 ta' Ottubru f'Langasco fil-Ligurja l-Italja, ir-raba' minn 5 ulied ta' Giuseppe Cambiagio u Francesca Giglione. Kienet familja ta' bdiewa u ta' ħajja sempliċi u ta' fidi ġenwina. Benedetta kienet ta' moħħ vivaċi u tħobb taqra, ħalli żżid ma' dak il-ftit li kienet talmet l-iskola. Wara li Napoleon fl-1805 għaqqat il-Ligurja ma' Franza, il-familja marret f'Pavja fejn fetħet ħanut tal-ħaxix fi triq ewlenija. Benedetta involvit ruħha sew f'dan il-ħanut li kien maħsub biex jipprovdi l-għejxien tal-familja u tant intilfet f'attività bla waqfien b'mod li ftit bdiet tħossha sejra lura fil-ħajja spiritwali u ħasset li ma setax tibqa' sejra hekk. Hija bdiet tħossha mibġbuda lejn Alla permezz tas-siltiet tal-Vanġelu li hija kienet talmet bl-amment li bdew jidħlu forma ta' appell urġenti indirizzat direttament lejha. Ejja, itlaq, ħalli kollox. Hija bdiet taffaxxina ruħha bil-ħajjiet tal-qaddisien li bdiet taqra dwarhom li komplew ikabru fiha x-xewqa tagħha li twieġeb malajra s-sejħa, persważa li kienet imsejħa. Ta' 20 sena kellha esperjenza mistika li ħallieta iddedikata għal ħajja ta' talb u devozzjoni u għaċċana li tagħti ruħha għal ħajja reliġjuża. Imma minħabba x-xewqa tal-familja tagħha iżżewġet lil Giovanni Battista Frassinello. Għexu l-ħajja miż-żewġa għal sentej u mbagħad ftehmu li t-tnejn jidħlu reliġjużi. Giovanni daħal patri u Benedetta ingħaqdet mal-Ursulini. Wara perjodu ta' saħħa fraġli, irritornat Pavja fl-1826. Bdiet taħdem mat-tfajliet tal-post u bl-għajnuna ta' żewġha Giovanni fetħet skejjel li bdew jikbru u jiffjorixxu. Għad li kienu qegħdin jgħixu fil-kastità, ir-relazzjoni mhux komuni tagħhom bdiet tiġbed l-attenzjoni. Biex ma titfaġdel ikraħ, fl-1838 telqet ix-xogħol f'idejn l-isqof tal-post u marret tgħix fil-kunvent ta' Ronco Scrivia fl-Italja stess. Ma kinitx kuntenta mill-ħajja maqtuha minn appostolat mal-poplu u għalhekk flimkien ma' 5 kompanji oħra iddeċidiet li tibda mill-ġdid. Waqfet il-Kongregazzjoni tas-Sorjiet Benedittini tal-Providenza b'dedikazzjoni għat-tagħlim, fetħet skola oħra u qattat il-qbija ta' ħajjitha f'dan is-servizz f'devozzjoni u talb. Fil-21 ta' Marzu tal-1858 mietet mewta naturali f'Ronco Scrivia, ġiet ibbeatifikata fl-10 ta' Mejju tal-1987 mill-Qaddis Papa Giovanni Paolo II. Fit-19 ta' Mejju tas-sena 2002 l-istess Papa ikkanonizza. Kemm hu importanti it-tagħlim, kemm qaddisin inkluż din tal-lum irsistew biex jiftħu skejjel għall-edukazzjoni tat-tfal u żgħażagħ. Kemm hu importanti li naraw x'tip ta' tagħlim qed ngħaddu lill-ġenerazzjonijiet ta' għada u bliema mod qed nitrażmettu l-eżempji konkreti tal-ħajja li nixtiequ li uliedna jgħixu meta jaslu fl-età tal-maturità. Dan li ġej u diskors minn omelija li saret il-ħamis 21 ta' April tas-sena 2016 tal-Arċisqof Charles Scicluna dwar l-edukazzjoni u l-iskejjel fl-għeluq ix-xahar mill-mewt tal-Arċisqof Emeritu Giuseppe Merċieqa. Id-dbir tal-edukazzjoni, ir-rwol tal-familja imma wkoll ir-rwol tal-għalliema u li jagħtu formazzjoni holistika, formazzjoni li tkun mhux biss kontenut imma il-bini tal-karattru
Huma jarfu, kien jgħid l-Arċisqof Merċieqa fuq l-Għalliema Maltin, li s-servizz li jagħtu l-għalliema fl-iskejjel huwa appostolat awtentiku li jaqbel huwa meħtieġ ħafna fi żmienna. Għarfu wkoll l-għalliema tagħna li dan huwa servizz li jrid jingħata lis-soċjetà tant li l-funzjoni tal-iskola fis-soċjetà ħadd u xejn ma jista' joħdilha posta jew jagħmilha hu. Kif jgħallem il-Konċilju Vatikan it-Tieni, l-għalliema huma strument prezzjuż biex fil-waqt li jikkontribwixxu għall-iżvilupp tal-fakultajiet intellettwali u l-kapaċità ta' ġudizzju jgħinu ħafna biex fid-dar u iż-żgħażagħ iġibu l-quddiem is-sens tal-valuri. Dawn huma kliem prezzjużi u attwali ħafna. L-istudenti li qegħdin joħorġu mill-iskejjel primarji, sekundarji, postsekundarji, mill-università qed ikollhom dan l-iżvilupp tal-fakultà intellettwali u l-kapaċità ta' ġudizzju li inti tagħżel bejn it-tajjeb u l-ħażin, li inti tara fl-ingann, li inti taref in-nofs veritajiet, għandhom sens tal-valuri. Jien nixtieq nirringrazzja l-ġenerazzjonijiet sħaħ ta' għalliema, ta' professuri, ta' edukaturi, tal-li huma u jgħallmu kontenut qed jgħaddu wkoll il-valur. L-ewwel pedament huwa l-edukazzjoni li jridu jagħtu l-ġenituri fl-imkien, l-ommijiet u l-missirijiet mod speċjali meta huma żgħar u mbagħad jidħol ukoll fl-iskola. Ikompli Monsinjur Merċieqa, l-iskejjel mbagħad iridu joffru kontinwità mal-ħidwa tal-ġenituri fil-formazzjoni tal-ulied. Din il-kontinwazzjoni trid tkun mibnija fuq saqajn sodi. Irridu nżommu quddiem għajnejna l-edukazzjoni trid taħseb għal formazzjoni tal-bniedem sħiħ. Dan ifisser li t-tagħlim tar-reliġjon għandu jingħata attenzjoni u importanza sħiħa. Monsinjur Merċieqa kien jgħid ukoll li t-tagħlim li t-tfal jirċievu fil-klassijiet tal-katekiżmu fil-parroċċi u foqsma oħra tal-Knisja għandu jkun għalina bħala tisħiħ mhux sostitut tal-formazzjoni li l-ulied jirċievu mingħand il-ġenituri tagħhom fi ħdan il-familja u fl-iskejjel. U int, kemm qed trawwem lil dawk l-aktar qrib tiegħek, uliedek jew membri tal-familja tiegħek fit-tagħlim vera li jibni l-bniedem b'mod sħiħ? Kemm qed tgħin fil-katekiżmu, fid-duttrina, fil-laqgħat ta' formazzjoni, forsi anke billi tattendi għalihom jew tħeġġeġ lil min jattendi? Kemm qed twassal bil-kliem u bl-emil it-tagħlim tal-verità li għaldilna Kristu u l-Apostli warajh permezz tal-Knisja lil kull min għadu fid-dlam tal-injoranza jew fid-dlam għax huwa l-bogħod minn Alla. Talba. Mulej, intu rejt lil Beata Benedetta Frasinello l-importanza tat-tagħlim lit-tfal u liż-żgħażagħ biex dawn jitilgħu ċittadini tajbin kemm ta' din id-dinja kif ukoll tas-sema. Għati lill-ġenituri, dawk li għandhom f'idejhom il-formazzjoni tat-tfal, l-għalliema u l-katekisti kollha, dak il-erf meħtieġ biex iwasslu t-tagħlim vera u l-valuri nsara li ma jinbidlux maż-żmien f'dinja li kontinwament tinbidel. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.